Id-deputat nazzjonalista Elix Borg li bħalissa tikkampanja biex jieħu post Bernard Grech wara li dan qabatu riżenja bla kliem u bla sliem. Ma kkundannax lil Jason Azzopardi għall-attakk li jagħmel fuq il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono u saħansitra għajjara inkompetenti. Quddiem il-Parlament Borg ġie mistoqsi minn dan l-istazzjoni jekk rax dak li kiteb fuq il-midja soċjali il-perċimes tal-Blue Heroes fejn saħansitra uża kliem dispreġġjattiv ieħor fil-konfront tal-President. Però l-kellim nazzjonalista għal Għawdex għalilna li ma rax dak li kiteb l-eks deputat u meta l-ġurnalista offritlu li jaqra l-kitba fuq Facebook ħarab u ġab skuża. L-inkompetenti il-President ta' Malta? Le, ovvjament jiena ma nafx Alla ġifieri rrid nara l-post imma naħseb bħalissa taf x'in il-prijorità tal-Partit Nazzjonalista u għandi Jekk taqbel miegħu. tistennew lill-Parlament. F'din il-kitba Jason Azzopardi anke attakka lill-Ministru Silvio Xkembri u sejjaħlu bħala maħmuġ waqt li sejjaħ il-Viżjoni Malta 2050 bħala it-toqba tajni.